Imbagħad fis-sitt xahar Alla bagħat l-Anġlu Gabriel f'belt tal-Galilija jisimha Nazaret. Anċebba marsa ma' raġel jismu Ġuseppi mid-dar ta' David. Dix-xebba kien jisimha Marija. L-Anġlu daħal għandha u qalilha: Slim għalik mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek. Ħawdet ħafna għal dan il-kliem u bdiet taħseb bejna u bejn ruħha x'setet qatt tfisser din it-tislima. Iżda l-Anġlu qalilha: Tibżax Marija, għax inti sibt grazzja quddiem Alla. Ara, inti se tnissel fil-ġuf u jkollok iben u semmih Ġesu. U jkun kbir u jkun jissejjaħ bin Loli. Il-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David missieru u jsaltan għal dejjem fuq dar Ġakob u ma jkunx hemm tmiem għas-saltna tiegħu. Iżda Marija qalet lill-Anġlu: Kif ikun dan? La darba ma narafx raġel. Wieġeb l-Anġlu qalilha: L-Ispiritu Santu jiġi fuqek u l-qawwa tal-Oli tixħet id-del tagħha fuqek. U għalhekk dak li jitwilet minnek ikun qaddis u jissejjaħ bin Alla. Ara, il-qariba tiegħek Eliżabetta fix-xjuħitha hi wkoll nislet iben fil-ġuf u ġa għandha 6 xhur dik li għaliha kienu jgħidu li ma jistax ikollha tfal. Għax għal Alla ma hemm xejn li ma jistax isir. Imbagħad qalet Marija: Ara, jiena l-qaddejja tal-mulej, ħajsir minni skont kelmtek. U l-Anġlu telaq minn qudiemha.